Il-ħidma pożittiva li għamel il-Gvern fl-ewwel sentejn u nofs tiegħu hija raġuni ta' differenza partikolari li tinħass meta l-poplu jħares lejn il-Gvern u lejn l-Oppożizzjoni. Waqt attività politika fir-Rabat, il-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat qal li l-poplu tilef il-fiduċja fil-Partit Nazzjonalista filwaqt li jistenna ħafna mill-Gvern. Għax in-nies il-ħatru jgħidu minn dawn ma nippretendux aħjar. Minn dawn ma nippretendux aħjar. Iżda żball wieħed min-naħa tagħna in-nies jarawh, in-nies jikkritikawh. U bir-raġun. U bir-raġun. Għaliex aħna ma rridux inkunu fl-istess keffa ta' dak li mexxa ta' dak il-partit li mexxa l dal-pajjiż għal 25 sena sħaħ. Hawnhekk innota li l-poplu xeba minn dak li kien jiġri fil-passat. Turija ta' dan huwa l-fatt li fl-2013 il-poplu eleġġa lil Partit Laburista fil-Gvern għax il-bidla, xi ħaġa li fil-fatt qed issir. Dan permezz ta' tkabbir fl-ekonomija, żieda fix-xogħol u tnaqqis fit-taxxi. Iżda l-Gvern mhux biħsiebu jaqaf hawn. Il-ħin li suppost gvern ikun għajja, gvern ikun qiegħed fl-ar biċċa tal-mandat tiegħu, gvern ikun qed jagħti lill-pajjiż il-parti il-morra tal-pillola li jkun irid jiddewqu matul leġislatura. U aħna qegħdin hawnhekk minflok f'nofs din il-leġislatura ngħidu lill-poplu li t-tieni nofs se tkun saħansitra aħjar mill-ewwel sentejn u nofs ta' dan il-gvern. Il-Prim Ministru Muscat qal li fil-waqt li jitfakru l-iżbalji li saru fil-passat ma jagħmilx sens li ngħidu għax ħadd ieħor għamel għar minnu. Għaldaqstant, il-Gvern se jkompli jħares il-quddiem b'umiltà kbira filwaqt li jitranġaw l-iżbalji li setgħu saru. Fir-Rabat ma naqas milli jgħid li l-poplu għandu l-fiduċja fil-Gvern, Gvern li jinsab mimli enerġija biex ikompli jwettaq il-proġetti. Dan il-Gvern għandu l-enerġija biex verament inwettqu il-wedit kollha li fadal li jitwettqu biex nimxu dejjem aħjar biex jirnexxielna nuru li verament Malta hija b'saħħitha.